Fl-isfond tal-kuluri tal-qawsalla, bżieza u mużika s-sibt wara nofsinhar ittellet il-mixja annwali tal-Gay Pride. Persuni minn kull sfera tas-soċjetà u opinjonijiet differenti ingħaqdu flimkien għal għan wieħed, dak li ċċelebraw l-ugwaljanza. Fost dawk li attendew kien hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat li l-Gvern tiegħu rali jdaħħal numru ta' drittijiet ġodda għal persuni LGBTI. Fil-fatt Gebi Kalleja, koordinatur tal-Malta Gay Rights Movement, fakret li din il-mixja qed issir sena wara minn mindu pajjiżna għamel avvanz fil-qasam ta' drittijiet ċivili. Hija okkażjoni ta' ċelebrazzjoni ovvjament din is-sena speċjalment għaliex kien hemm ħafna avvenimenti li qegħdin infakru. L-iskop ta' din il-mixja jibqa' validu anke jekk pajjiżna għamel kisbiet importanti. Anki b'solidarjetà ma' dak li jsir f'pajjiżi oħrajn, jiġifieri mhux kull pajjiż fortunatament huwa fl-istess sitwazzjoni li ninsabu Malta illum, jiġifieri għad hemm pajjiżi fejn pereżempju l-omosessualità għadha qatt kriminali u allura il-ħajja hemmhekk hija diffiċli ħafna.